Wara illi l-President tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija Martin Balzan saħaq ma' Net News illi t-tobba ma jistgħux joqogħdu jagħmluha ta' Sherlock Holmes biex jivverifikaw jekk il-pazjenti tagħhom u mhix il-persuni li qed jgħidu li huma jew le, kien imississa n-notara li jesprimu dubji dwar il-kwistjonijiet serji li qed jolqtu l-Aġenzija Identità. Fl-ħarsijat sar magħruf li l-Kunsill Notarili ħareġ direttiva b'effett immedjat sabiex il-korp tan-notara la jiffirma u lanqas jimla il-formula ġdida reġistrazzjoni ta' kirjiet kif maħruġa minn identità, preferenza l-formula ġdida brabta ma' persuni ġej minn pajjiżi terzi. Dan fil-waqt li l-Kunsill saħaq illi għandha dejjem tiġi żgurata ċertezza legali illi tagħha notar huwa garanti. Net News tkellem ma' Daniel Vella, teżorier tal-Kunsill Notarili, li saħaq illi n-notar ma jista' qatt jivverifika jekk il-karta tal-identità tal-klijent tkunx vera jew le la darba tkun maħruġa mill-Aġenzija Identità. Min-naħa tagħna ma tantx nistgħu nagħmlu affarijiet fis-sens li jiena jekk jiġi xi ħadd qudiemi b'karta tal-identità li tkun maħruġa mill-Aġenzija, m'għandi bl-ebda mod li nista' nivverifika jekk in-numru illi hemm fuq dik il-karta tal-identità hemm xi ħadd ieħor li għandu l-istess numru jew inkella jekk dak l-indirizz li hemm imniżżel fuq il-karta tal-identità jeżistix jew le. Jiġifieri ma tantx hemm wisq tan-notar x'jista' jagħmel. Iżda insista li wara dak kollu li sar magħruf fl-aħħar jiem u ġimgħat, id-dubju jibqa' xorta hemm. Dejjem ovvjament wara dak kollu dejjem ikollok dak il-dubju ħansejħulu hekk forsi. Imma iktar minn hekk ma tantx m'hemm bl-ebda mod illi nista' nivverifika karta tal-identità li jkolli qudiemi jekk hemm oħra bħala jew le. Tajb wieħed ifakkar li qed jiġi allegat li dan l-abbuż fil-karti tal-identità qed jitwettaq mhux minn sempliċi gang ta' kriminali iżda mill-qalba tal-Aġenzija stess fi kliem sempliċi daqs li kieku qed jiffalsifika l-flus kontanti il-Bank Ċentrali stess. Bil-firma tan-notar minħabba li jirrappreżenta lill-Istat jagħmel lill-istess notar kompliċi mingħajr ma jkun jaf f'dan l-att illegali li allegatament jitwettaq b'mod sistematiku. Daniel Vella fakkar li l-Kunsill m'għandux problema li jsiru l-firem quddiem in-notara u fakkar li l-kwistjoni hija dwar miżura ġdida introdotta minn identità illi tobbliga lil persuna li huma TCNs biex japplikaw għal permess ta' residenza b'formula firmata minn notar li ma' firma tal-klient allegatament ma kienx rikjesta li ssir quddiem notar jew avukat u li wassal għal aktar lok ta' abbuż. U insista illi dan kollu qed isir biex tiġi żgurata illi l-partijiet fuq il-kirjiet huma vera in-nies illi hemm imniżlin. Dan l-eżerċizzju kollu huwa biex ma jkunx hemm abbuż u biex ovvjament tiġi żgurata illi il-partijiet li firmaw fuq il-kirjiet huma vera l-istess partijiet li hemm imniżlin. Allura qabel ma jsir deru doħna tolbu laqa ma' identità biex ovvjament naraw il-way forward u mbagħad noħorġu soluzzjonijiet oħrajn lill-kollex il-korp notarili. Aktar kmieni din il-ġimgħa tabib Martin Balzan saħaq ma' Net News li fl-opinjoni tiegħu l-allegat taħwit li hemm f'identità huwa veru la darba kull ħaddiem mediku tkun rikjest biex jara l-karta tal-identità, liċenzja jew passaport. Intant, l-avukat Jason Azzopardi talab biex tinfetaħ inkjesta maġisterjali brabta mal-iskandlu tal-ID cards foloz li ma' inkjesta bħalissa tinsab għaddejja b'diversi ċittadini Maltin u Awċin qed jersqu l-quddiem biex jgħidu li huma kienu vittmi tas-serq ta' identità.